Għaddew madwar 3 snin u l-iskola primarja tal-Imsida għadha ġebel u saqaf fi kliem sempliċi wara dan iż-żmien kollu l-proġett għadu fi stadju bikri ħafna. Dan wara li l-gvern kif taħar li din l-istess skola kellha titlesta f'qasir żmien, imma jekk wieħed imur f'din iż-żona faċilment jaħseb li x-xogħol beda biss ftit tal-ġimgħat ilu. Sorsi li tkellmu ma' Net News qalulna li d-dewmien fil-bini ta' din l-iskola ħolqod diversi problemi hekk jispiċċaw jgħixu qalb itrab f'żona li spiċċat tidher isa abbandunata. Barra minn hekk qalulna wkoll li issa mhux qed jgħixu f'arja nadifa u saħansitra jkollhom iżommu twieqi magħluqin. L-istudenti li kienu f'din l-iskola spiċċaw ġew trasferiti fl-iskola ta' Santa Venera u se jkollhom jibqgħu hemm b'mod indefinit. Wieħed irid ifakkar ukoll li s-sena l-oħra kienu marru lura għall-bidu tal-proġett hekk kif kienu waqqgħu dak kollu li bnew. Dan għaliex ix-xogħol tant sar ħażin li kellu jitwaqqa kollox. Issa madwar iż-żona tal-iskola imbena ħajt u l-pubbliku bilkemm jista' jara l-progress f'dan il-proġett għalkemm huwa evidenti li l-binja għadha mhix kompluta. Mill-ftit progress li sar jidher li din l-iskola għandha xhur sabiex titlesta u tibda tilqa l-istudenti fiha. Dan jikkuntrasta ferm mal-pjan li kien beda jwettaq Gvern Nazzjonalista li lesti jinawgura skola ġdida kull sena b'investiment dirett f'diversi lokalitajiet.